L-Oppożizzjoni Nazzjonalista b'mod unanimu hija favur il-ħajja sa mill-bidu tagħha u għalhekk li tinsisti li fl-abbozz ta' liġi kontra l-vjolenza domestika għandu jkun hemm ukoll il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf. Minkejja dan, il-Gvern għal xi raġuni neħħa referenza għat-tarbija fil-ġuf bħala wieħed mill-vittmi tal-vjolenza domestika. Madankollu bil-vot favur tal-Gvern din il-liġi ddaħlet fis-seħħ mill-Parlament. Fid-dawl ta' dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija wiegħed li fi żmien 100 jum mill-ħatra ta' Gvern Nazzjonalista il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf tkun inkluża f'din il-liġi. Il-prinċipju illi il-valur tal-ħajja huwa sagrosant għaw unanimità fuq din in-naħa tal-Kamra dwaru u għal daqstant min issa nintrabtu illi fl-ewwel 100 jum ta' Gvern Nazzjonalista dan minnu fih jarġa' jiddaħħal il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf anka f'dik li hi il-liġi tal-vjolenza domestika. Grazie. Il-vot ġab fit-tmiem d-dibattitu dwar vjolenza fuq il-bażi ta' ġeneru u vjolenza domestika.